Nsemulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Dr. Charles Schwireb. Charles Schwireb ilu xandar għal dawn l-aħħar 47 sena u ipproduċa u preżenta qatt ta' programmi differenti fil-qasam edukattiv u kulturali. Sa minn kmieni huwa tħabbeb mal-ġurnaliżmu u għadu sal-lum jikkontribwixxi analiżi u opinjonijiet dwar aspetti kurrenti, fosthom kontestazzjonijiet fuq li modi meta mqabblin mal-preżent futur. Bħala storiċista studjuż li interpreta l-istorja huwa għamel riċerka fit-tul dwar il-memorja kollettiva u kif din influenzat l-identità Maltija. Huwa jħobb jaqra bl-Ingliż, bil-Franċiż u bit-Taljan, iżda ktieb mirqum bil-Malti jinżillu għasel. Allura Charles, xi qrajt? Nsellimlek. Jiena forsi tajjeb ngħidu mill-ewwel li ma nħobbx naqra fiction, jiġifieri affarijiet ta' stħajjin. Jiena naqra biss jew riċerka jew xi affarijiet kurrenti, kontestazzjoni, affarijiet li ma jaqblux ma' dak li diġà nafu probabbli. Għadni kemm rajtu, għadni nilab ġo fih għaliex fih 760 faċċata. Peter Brown huwa studjuż ta' dik li ngħidula l-antikità tardiva, ġifieri sekli 3-4-5 wara Kristu. U dana għandu l-ktib sabiħ, Through the Eye of a Needle, jismu miegħu mill-lajn tal-labra. Imma mbagħad ikompli u jispjega allura x'inhi. Wealth, the Fall of Rome and the Making of Christianity in the West, 350 to 550 Anno Domini. Mela hawnhekk se jagħmel, se jipprova imur lura sewwa s-seklu 4, 5 u 6 u jara x'ġara f'dawk iż-żminijiet meta l-koll nafu li l-Imperu Ruman beda jmajni jiddajjaf u spiċċa waqa' u il-Knisja Kristjana li tista' tgħid bdiet ftit wara li beda l-Imperu Ruman, imma il-Knisja ħarġet mix-xejn u s-sudat filwaqt li dak l-Imperu daqshekk goffu kbir beda nieżel. Għaliex Through the Eye of a Needle bil-Malti mill-lajn tal-labra, għaliex hemm dak id-diskors ta' Kristu li kien jgħid lis-segwaċi tiegħu li aktar faċli li ġemel jidħol minn għajn tal-labra milli jgħaddi minn għajn tal-labra milli għani jidħol il-ġenna. U għalkemm il-labar kienu ikbar dak iż-żmien, ma xorta ma kienx jgħaddi ġemel. U l-idea hija li din il-lezzjoni, din it-twissija għal dawk li għandhom il-proprjetà u allura għandhom il-poter u allura għandhom ir-rikkezzi, dik it-twissija ta' Kristu bdiet tintuża wara li l-Imperu Ruman sar ukoll nisrani. Kif nafu Kostantinu fis-sena 312 wara Kristu kien ħaddan ir-reliġjoni Kristjana u sintendi l-Imperu dawru miegħu. Malli xarek il-Knisja Kristjana Nisranija ħadet iktar ir-ruħ, kellha iktar wesa, iktar poter. U allura x'ġara? Din bdiet tippritka b'nies bħal Sant Augustin li għandek ħafna flus u inti Ruman u għandek ħafna proprjetà u potenza, aħjar teħles minnhom għax ma tidħolx il-ġenna. Il-teorija ġenerali li dan jikkontesta ħafna Peter Brown u allura b'interess u rispett kbir anke lejn il-Knisja u lejn l-istorja hija li tant ippritkaw li dawk li kollha li kellhom ħafna flus l-Imperu Ruman kollu 2500 belt ġol punent ġol Ewropa, inkluż Malta, sewwa u l-Afrika ta' fuq. Sant Augustin dak iż-żmien kien jippritka ħafna wkoll mill-Afrika ta' fuq. Tant ippritka fuqha li daw ftit ġidhom għaddew lill-Knisja biex jarawha b'saħħitha u jsaħħu magħhom li jmorru l-ġenna. Imma x'ġara meta ġew il-Barbari u nvadew l-Imperu Ruman, ma kellhomx il-flus biex jaħarsu l-armata, ma kellhomx il-flus biex jilqawlu u laqas kellhom proprjetà xi jiddefendu. Imma l-Knisja baqgħet b'saħħitha. Hija storja verament interessanti, speċjalment illum meta għandna l-Papa Franġisku qed ifittex u jsib dak li ngħidulhom l-eru ġodda tal-Knisja f'Qajra. Din id-darba qed jgħidilna kif saret sinjura kbira, kif saret materjalista ħafna, imma kif ukoll ippritkat l-ispiritwalità. Nirrekomandah. Grazzi ħafna Charles tal-li sabmana dan il-ktieb. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna u fakrukom illi din ġimgħa hemm għaddej il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ġewwa Dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta. Għalhekk ejjew hemmhekk għax hemm ħafna attivitajiet għaddejjin. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.